Tameju, San Atanasju, is-sqofu duttur tal-Knisja, għex bejn snin 295 u 373. San Atanasju twilet fl-Ixandra l-Eġittu minn familja Nisranija. Il-qaddis irċieva edukazzjoni Nisranija soda fl-iskola ta' Alessandrija u l-istudju tal-Bibja kienet tal-qalbu ħafna. Sa minn Zożitu huwa kien mitħla tal-eremiti tad-deżert u dan kellu jkun providenzjali fl-eżilji li ġarrab għaliex ħafna minnhom ipproteġewh. Għal xi żmien kien dixxiplu ta' San Anton Abbati li wara kiteb il-ħajja tiegħu. L-isqof San Alessandru, Patriarka tal-Ixandra, ordnaħ djaknu fis-sena 318 u għażlu biex ikun segretarju tiegħu. Fis-sena 323, Arju, Assis l-Ixandrin, beda jgħallem li Ġesù ma kienx Alla u li għalhekk il-Madonna mhijiex omm Alla għax Ġesù kien biss raġel tajjeb moni bosta qawwiet. Fis-sena 325, Atanasju fl-imkien mal-isqof tiegħu attenda il-Konċilju ta' Niċea f'Bitinija illum fit-Turkija, fejn l-erezija ta' Arju ġiet ikkundannata u ġi adottat il-kredu Niċean bħala l-istqarrija tal-fidi tal-Kattoliċi kollha. Meta l-isqof Alessandru miet, fis-7 ta' April tas-sena 328, Atanasju ġie maħtur f'loku meta kellu biss 33 sena fis-7 ta' Ġunju tas-sena 328. L-Imperatur Kostantinu, li l-qorti tiegħu kienet influenzata sew mill-Arjani, sejjaħ konċilju fil-belt ta' Tir u għalkemm ta' raġun lil Atanasju eżiljah fil-belt ta' Treviri fil-Gallia, Franza ta' fuq. Fis-sena 336, Atanasju baqa' hemm sal-mewt ta' Kostantinu fis-sena 337. San Atanasju kien eżiljat 5 darbiet li b'kollox laħqu 17-il sena. L-aħħar eżilju kien mill-Imperatur Valent li għall-ewwel wera ruħu favur l-Arjani. Imma wara 4 xhur se jaħlu lura fl-Ixandra fejn San Atanasju baqa sakemm miet fl-età ta' 72 sena fit-2 ta' Mejju tas-sena 373 wara li kien ilu Patriarka tal-Ixandra għal 46 sena. Għall-kitba u t-talim tiegħu kontra l-Arjani u fuq it-Trinità Qaddisa huwa magħruf bħala wieħed mid-dutturi kbar tal-Knisja. San Atanasju sofra ħafna provi waqt li kien isqof tal-Ixandra u għajnata l-grazzja biex jibqa' b'saħħtu kontra dak probabbilment tal-żmienu kienet oppożizzjoni insopportabbli. San Atanasju għex l-uffiċċju tiegħu bħala isqof b'mod komplett u għaddefenda il-fidi vera għall-merħla tiegħu, irrispettivament mill-prezz li kellu jħallas għalih innifsu. Fid-dinja tal-lum aħna qegħdin nesperjenzaw din l-istess sejħa biex nibqgħu vera għall-fidi tagħna, irrelevanti il-prezz li jeħtieġ li nħallsu. Fl-uffiċċju tal-qari tal-liturġija tas-sigħat insibu qari mill-ittra ta' San Atanasju li fiha jiddefendi bisħieħ il-maternità divina ta' Marija. Infatti huwa jikteb: il-verb ta' Alla, jgħid l-Apostlu, mhux lill-Anġiriet jgħin, imma lil-ulied Abram, għalhekk kellu jixbaħ lil-ħutu f'kollox u jsir bniedem bħalna. Kien għalhekk li għażel il-Marija biex permezz tagħha jieħu ġisem bħal tagħna, ġisem li jkun tas-sew tiegħu u hekk joffriha lina. L-Iskrittura tirrakkonta kif Marija tagħtu t-twelid u fis-qietu. L-Anġlu Gabriel
meta wasli l-aħbar, tkellem bil-raqqa u bil-aqal. Ma qaliliex li fik jitwilet biex ħadd ma jaħseb li l-bniedem li nislet kien xi ħaġa barranija għalija imqiegħda fija. Imma għalija għalila minnek jitwilet biex kulħadd jemmen li dak li twilet kien tassew bina imnissel minna. F'din is-silta San Atanasio jiddefendi bisħieħ il-maternità divina ta' Marija. Ta' min jixtar il-kelmit tiegħu li jgħid li l-anġlu tkellem bir-reqqa meta qalilha minnek jitwielet u mhux fik jitwielet. Huwa għamel din id-distinzjoni biex jistqar li Marija hija tassew omm Alla. Kien hemm xi eretiċi fosthom Nestorju li kienu jgħidu li Marija kienet dik il-persuna li weldet lil-Ġesu u mhux li tnissel minn ġisimha. Marija hija msejħa mill-Padri tal-Knisja mhux biss Dea Para dik li weldet lil-Alla imma anki Dei Genetrix dik li nislet lil-Alla. Huwa vera li Sidna Ġesu Kristu bħala Alla ma kellux bidu. Huwa kien qabel kull żmien. Marija tat ħajja lin-natura tiegħu ta' bniedem u mhux lin-natura divina. Però dak li nislet u weldet Marija huwa t-tieni persuna tat-Trinità Qaddisa huwa Alla. Fi Kristu in-natura umana u dik divina għalkemm mhumiex imħaltin ma' xulxin iżda distinti huma maquda fil-persuna waħda divina tal-iben ta' Alla. Marija li nislet lin-natura umana ta' Kristu, iben ta' Alla, hija tassew omm Alla, u dan it-twemmin huwa domma ta' fidi. Infatti, kull bniedem ġie mwielet minn xi jom. Mingħanda huwa biss il-ġisem u mhux ir-ruħ li hija ta' natura spiritwali. Ir-ruħ joħloqha Alla. Però xorta waħda jissejjaħ bina jew binta. L-istess japplika għal Marija. Għad li Ġesu Kristu kellu id-divinità sa mill-eternità u waħa minn Marija il-ħajja umana. Il-Madonna bħala omm Alla u omm il-Knisja tridna li nkunu maquda l-kol bejnietna familja u dinja waħda. Din hija x-xewqa tagħha bħala omm. U għalhekk id-dinja kollha tħares lej Marija u fid-diversi santwarji u knejjes bih iddedikati lilha bħal ma naraw fil-Messiku, f'Sirakuża, f'Loreto, f'Santa Maria Maggiore, f'Monserrat, fl-Amerika t'Isfel, fil-Filippini, fl-Indja, Lourdes, Fatima, Kroazja, Bosnia, Nok u oħrajn u fuq kollox f'Malta u għawdex tagħna. Għalhekk Marija itassew omna l-koll. Marija minnaħa tagħha baqgħet toss f'qalba dawn il-ħwejjeġ kollha u taħseb fuqhom bejna u bejn ruha. Luqa kapitlu 2 vers 19. U int, kif qiegħed tikkumbatti l-ereżijiet ta' żminijietna? Talba mill-liturġija tas-sijat. O Alla ta' dejjem tista' kollox, inti mlejt bil-qawwa lill-isqof San Atanasio biex berf kbir jiddefendi l-verità li ibnek huwa Alla. Fil-ħnina tiegħek għatina li nifirħu bit-talim u l-ħarsin tiegħu u li dejjem iżjed narfuk u nikbru f'imħabtek. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.